L-raħal twelidek minn dejjem bozza ħdimt dik l-arti sawritek bil-ġmiel. Tal-art u tal-ajru aġġibt lil kulħadd dan lir-raħal jagħti identità. Tir il-fuq is-seba sem tistenni il-fuq mis-sħab li żifen ma' kull rik. Tir il-fuq bħall-murtal ta' kull kulu il-fuq mis-sħab li radan id-dulur il-post li jintħabbejt tradik f'tul dal-kelmtejn il-kamra tan-nar l-lum spiċċat kamra bla ħitan. Biex issa spiċċa kollox fix-xejn. Bli ġara